L-interess fl-ewwel titjira diretta lejn pajjiżna mill-Amerika dik mid-Delta Airlines mill-ajruport JF Kennedy fi New York kien wieħed qawwi ħafna, tant li l-ajruplan mill-Istati Uniti it-tnejn filgħodu kien mimli aktar minn 90% tiegħu. Din l-ewwel titjira storika waslet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ftit wara it-8 ta' filgħodu madwar 200 passiġġier abbord. Dan l-iżvilupp kruċjali għat-turiżmu ta' kwalità f'pajjiżna wasal wara l-sena li għaddiet it-turisti Amerikani diġà kellhom l-akbar nefqa lokali bin-numru jiżdied b'47% meta mqabbel mal-2023. Titjira diretta ta' ftit aktar minn 8 sigħat dawn in-numri issa mistennija jiżdiedu ferm aktar mill-kontinent Amerikan kollu. It-titjira diretta se tagħti l-opportunità anke lil Maltin li jivvjaġġaw b'mod dirett lejn wieħed mill-ajruporti ewlenin fid-dinja nhar ta' Tnejn, il-Ħamis u s-Sibt bħala parti mill-isked tas-sajf ta' din is-sena tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-Prim Ministru Roberta Bella laqab b'sodisfazzjon it-tneddija ta' dan is-servizz dirett u ddiskrivih bħala pont għat-turisti, in-negozji, l-investituri, l-istudenti u anke l-familji. Sattant, wara it-tifħil tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA, issa anke l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-GTA, laqet din it-titjira diretta mill-Amerika ta' fuq bħala żvilupp sinifikanti fit-tisjieħ u diversifikazzjoni tal-konnettività tal-Gżejjer Maltin. L-Assoċjazzjoni Awċija tenniet li din ir-rotta se tkompli tolli l-livell tal-aċċessibilità globali għal Malta u tiftaħ opportunitajiet ġodda għal tkabbir turistiku sostenibbli. Il-GTA qalet li temmel li dan il-mument jippreżenta l-opportunità ideali biex il-momentum pożittiv tal-aħħar snin jissaħħa iżjed u jkompli jibni fuq turiżmu b'enfasi qawwija fuq esperjenzi ta' kwalità, awtentiċità u ta' valur skont Għawdex li diġà attira turisti ta' profil simili għal preferenzi tas-suq Amerikan li apprezzaw ferm il-kultura, il-wirt u l-benesseri u ospitalità għolja jinsab pożizzjonat tajjeb biex igawdi minn din il-linja diretta mal-Istati Uniti li hi wkoll rilevanti għall-istrateġija turistika tagħha fit-tul.